Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Ġesu daħal Ġeriko u kien għaddej mit-triq. Mela jkun hemm raġel jismu Zakkew. Dan kien wieħed mill-kapijiet tal-Pubblikani u kien għani kellu xewqa li jara min kien Ġesu. Imma ma setax minħabba l-folla billi kien raġel qasir. Għalhekk mar jiġri l-quddiem u xxabbat ma' siġra tat-tin selvaġġ għax minn dik in-naħa kien se jgħaddi. Ġesu kif wasal hemm ħares il fuq u qallu: Zakkew, Isa inżel minn hemm għax illum jeħtieġli noqgħod għandek. In-nies dak niżel bla telf ta' żmien u kollu ferħan laqgħu għandu. In-nies meta rawha il-koll bdew igemmmu bejniethom u jgħidu li għand wieħed midnef daħal jistrieħ. Imma Zakkew wieqaf qal lill-mulej: Ara mulej, nofs ġiedi se nagħtih lill-foqra u jekk jien qarrabt b'xi ħadd inrodlu għal 4 darbiet iżjed. Qallu Ġesu: F'din id-dar illum daħlet is-salvazzjoni. Għax dan ir-raġel ukoll huwa bin Abraham. Għax bin il-bniedem ġie jfittex u jsalva il-mitlub. Il-kelma tal-mulej. Dik ta' Zakkew kienet tassew bidla u bidla radikali. Biżżejjed kienet il-ħarsa ta' Ġesu biex Zakkew fehem illi il-flus kollha li kellu ma kienux qegħdin jagħtuh il-paċi, kien dejjem joħrob għal iżjed għax kien pubblikan, kien għani, u allura kellu opportunità li jakkwista iżjed għax kien jiġbor it-taxxi, imma kellu vojt fil-qalb tiegħu. U meta Ġesu daħal id-dar tiegħu, Zakkew ħass trasformazzjoni sieħa. Ma jagħmilx ġar. Żgur illi ħass illi hemm bidla u bidla qawwija. Bidla tan kbira illi jiddeċida dak il-ftit mumenti illi bidel ħajtu illi jirritorna dak li sara minn għand il-foqra, jagħtihom 4 darbiet iżjed u nofs il-ġid kollu les li għatih lill-foqra. Dik il-barka. Difatti Ġesu qal illum is-salvazzjoni illum il-barka taħdet din id-dar. Li barbarka hi meta aħna niltaqgħu mal-mulej. Dik hija dik barbarka. Però jekk hemm il-barka hemmhekk taħta. Ċertament mhuwiex Ġesu li jisħed, Ġesu qatt ma jisħed għax it-taħt jagħmel beda. Ukoll jekk fil-Bibja kultant insibuha din il-kelma, ma rridu noqogħdu attenti kif nifhmuha.
Alla ma jistax jisħet għaliex għax is-saħħa hija xi ħaġa negattiva. Ħafna drabi meta ngħidu Alla jisħitni ifisser Alla jitlaqni għax jiena nagħlaqdu l-bieħ u allura m'hemmx x'agħmel. U l-ħajja tiegħi mingħajr Alla iġġib magħha l-kwaj kollu li tista' ġġib. Dik hi s-saħħa. Ma mhux Alla jkun bagħili. U bħal meta jiena inħabbat rasi mal-ħajt. Mhux il-ħajt ikun qiegħed jaqsam li rasi, imma jien qed naqsam rasi mal-ħajt. Aħna ħafna drabi nibżgħu mis-saħħiet. Jiena ma nafx kemm jiġu nies għandi u għand saċerdoti oħrajn u jisqgħu dejjem l-istess ħaġa. Dejjem xi ħadd saħħitli. Għaliex? Għax l-affarijiet mexxi l-ħażin. Rrid noqogħdu attenti, mhux kull ma ħsejjer ħażin ġej mis-saħħa. Ma tfissirx jekk jiena kont miexi fit-triq u żlaq daħħal saqajja f'ħofra u ksirt saqajja, allura x'tira xi ħadd saħħitni? Xi ħadd ħalla l-ħofra u ma tgħaddix daħila. Imma ħafna affarijiet huma naturali. Ħafna affarijiet jiġru imma jiġru għaliex għandhom jiġru. Imma ma rridux neskludu li jista' jkun hemm ukoll okkażjonijiet ta' saħħa. Ma rridux nixduha lil ħaġa għax teżisti. U hija ħaġa kera ħafna. Meta aħna nisħtu lil ħaddieħor kultant tisħet il-ġuf ta' binta. Jew tisħet iż-żwieġ ta' bina. U dan huma affarijiet gravi ħafna. L-ewwel nett huwa gnub kbir. Għax is-saħħa hija mibeda. Imbagħad ħalli effetti u effetti ħafna drabi negattivi ħafna fuq il-persuna li jiena jkun qiegħed nisħet. Ħafna ommijiet ma jgħidulix b'intenzjoni ħażina, ħalli jkunu ċari. Imma jgħiduha. Nirra hekk u nirra hekk. Evitawhom dawn il-kliem. Mhumiex kliem li jġibu barra. Huma kliem illi mbarra li jagħmlu delil lil min qed ngħidhom, jagħmlu din lilna li ngħiduhom. Għaliex għax jiena nkun qiegħed ninfetaħ għall-mibeda, nkun qiegħed ninfetaħ għar-rabja biex dan jagħmel xalata. Mela meta jien qed ngħid nirraħ xi ħaġa lilek qed nagħmellek id-deni. Imma forra qed nagħmel iżjed deni lili nnifsi. Għax dak il-ħin jiena ninsab id fit mal-għadu. Għax l-għadu jisħet mhux Alla. X'jiġri jekk jiena mingħajrija, issa veru mhux veru issa nidħol fil-problema, ma jekk jiena naħseb li hemm saħħa fuqi. L-ewwel nett importanti ħafna l-Ewkaristija u l-Pran. Għax interessanti, ħafna jiġu biex jitolbu il-barka. Fadra mill-li talla ħalli tkun lis-saħħa. ċerti
tagħmilha. Ma jekk inti mbagħad ma tmux qudies, jekk inti ma tertaqqat lejn l-Ewkaristija, taf x'inkunu għamilna? Il-kun farfartlek il-kamra. Imma l-bibien u t-twieqi ħallejthom miftuħa. Allura dak jifisser illi ftit wara reġa' kollox intela bit-trab. Għax m'intix tipproteġi lilek innifsek. Mela jekk aħna rridu nkunu mis-saħħa, rridu nqogħdu attenti, rridu nkunu viċin is-sakramenti. It-tieni ħaġa, rridu naħfru lil min seta' seħħitna, rridu naħfru. Għaliex? Għax jekk ma naħfirx, ifisser li qalbi hija miftuħa għall-mibeda. U allura x-xitaq jidħol x'kien jrid, għax il-bib huwa miftuħ. Ma jekk jiena naħfer, allura l-bib għalaqtu. U tibqa' tisħitni kemm trid, illa li xina imjun bl-imħabba. Għalhekk ġiet jgħidilna bierku lil min jisħitkom. Bierku lil min jisħitkom. Għaliex il-barka biha jiena nkun qiegħed nitgħatta bl-imħabba. U jekk nitgħatta bl-imħabba, il-mibeda tiegħek hija vleġġa li inti tfadda bini, tolqotni u tisbaq. Jew tirritorna lura. Għalhekk qed jgħidilna dil-kelma trampa bierku lil min jisħitkom. Illum qegħdin hawn. Preċiżament x'aħna nitolbu lill-Mulej jeħlisna minn kull saħta. U dan se nagħmluh l-ewwel nett billi ntejħu il-qawwa tal-Ispiritu Santu fuqna l-koll. Għax hu l-Ispiritu Santu li jiftħilna qalbna ħalli nirċievu il-barka tal-Mulej. Għal dasant issa inkumu bil-wifa u nitolbu biex l-Ispiritu Santu jinżel fuqna u jiftħilna qalbna. Ħalli jimbagħad nitolbu il-Mulej jippurifikana minn kull saħta li jista' jkun hemm fuqna.
issa serin nagħmlu ċaħda. ċaħda li xita u it-talba biex Ġesu jidħol ġo fina u jfejjana. Ejju ngħidu flimkien wara l-ħjar. Mulej Ġesu, jiena fismek bil-qawwa tad-dem tiegħek għall-imħabba tal-Missier bil-qawwa tal-Ispiritu Santu bl-interċezzjoni ta' Malija ta' San Mikiel ta' San Ġudep tal-qaddisin patruni tagħna faqda waħda mal-Knisja jiena niċħad għal Satana wal-Ispirit ħdina. Jiena niċħad għal kull spiritu ħażin fija jew kontra tiegħi. Jiena niċħad għal kull rabta mal-okkult, spiritizmu u satanizmu. Jiena niċħad għal kull rabta ma' fortune tellers, sħaqa. Jiena niċħad għal kull rabta negativa mal-alternati tiegħi fl-arku tar-razza. Jiena niċħad għal kull ma'mur għajn ħażina, saħta, seħer, negattività, fija jew kontra tiegħi, jew kontra l-familja, jew kontra ulidi, jew kontra l-żwieġ tiegħi, jew kontra l-futur tiegħi, jew kontra is-saħħa fiżika tiegħi, jew kontra is-serenità psikoloġika tiegħi, jew kontra il-mixja tiegħi tal-fidi, jew kontra id-dar u l-proprjetà tiegħi, jew kontra ix-xogħol u l-attività tiegħi. U niddikjara lilek mulej Ġesu u lilek biss bħala l-uniku Sid, l-uniku Alla, l-uniku Redentur u l-uniku Salvatur tal-ħajja tiegħi.